Bħalissa l-Knisja Kattolika qed ħejja l-akbar festa liturġika, il-festa tal-Għid il-Kbir, bl-40 jum tar-Randan li jitolbu mill-insara talb u penitenza. Din is-sena l-Knisja f'Malta qed tuża dan iż-żmien qaddis bitħejja żjara tal-Papa Franġisku f'pajjiżna fl-aħħar ta' Mejju, hekk kif l-isqfijiet qed iħeġġu lill-insara jirriflettu wkoll fuq it-tagħlim tal-Kap tal-Knisja Kattolika. Partikolarment, il-Papa Franġisku jgħallem dwar il-feraħ veru li jinstab fil-laqa tal-bniedem ma' Kristu l-xoċt. B'hekk kulħadd ikun jista' jduq mill-fejqan u l-ferħ li jimlina bil-ħeġġa li tixxandar ma' kulħadd. Il-Knisja Maltija tfakkar ukoll fil-messaġġ tal-Papa r-Randan ta' din is-sena fejn jgħid li l-insara għandhom iqisu l-misteru tal-mewt u l-xoċt ta' Ġesu bħala l-pedament tal-ħajja nisranija fil-waqt li kontinwament iduru lejn il-misteru tal-imħabba infinita.